Adrian D'Elia qed jerġa' jiġi investigat mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista minħabba li reġa' uża fondi tal-partit sabiex jirreklama l-affarijiet tiegħu fuq Facebook. Ritratt ta' reklami li għandu f'ideh One News juri kif ir-reklam fuq il-paġna personali ta' D'Elia ġie mħallas mill-partit. Sorsi qalulna li l-Kummissjoni Elettorali reġgħet irċeviet il-ment dwar kif D'Elia li issa huwa kandidat nazzjonalista għal kap tal-partit qed jiġi investigat fuq l-użu ta' dawn il-fondi. Ġimgħa ilu Adrian D'Elia kien diġà għamel riklami fuq il-Facebook bil-fazzjoni ta' Simon Buzutti li tinsab wara Bernard Grech jidher l-mentat mal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Adrian D'Elia huwa kandidat għal daqstant irid isegwi r-regoli sabiex ma joħloq żvantaġġ fuq il-kontestant ieħor Bernard Grech. Nifhmu li ż-żewġ fazzjonijiet jinsabu seqer fuq xulxin, attenti u jaqbżu fuq xulxin hekk kif xi ħadd minnhom jiżgarra. Bernard Grech għandu lid-deputati li sfiduċjaw lil D'Elia jgħinuh ewlenin fosthom Ivan Bartolo, Jason Azzopardi, David Tejk, Chris Sajt, Kerel Aquilina, Beppe Fenech Adami u Claudette Buttigieg.